Il-Partit Nazzjonalista kommess li jkompli jħares in-natura u l-pajsaġġ mill-isbaħ ta' pajjiżna, kif l-ambjent tal-Gżira Awċija jinsab fiċ-ċentru tal-politika ta' Gvern ġdid nazzjonalista. Is-sibtu għal nofsinhar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' Elmeri Grech ingħaqad ma' numru ta' familji għal mixja organizzata mill-Partit Nazzjonalista illi saret fiż-żona imsejħa taċ-Ċawl fil-Qala Għawdex. Gvern Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech fil-viżjoni tiegħu għandu l-impenn li jieħu ħsieb l-ambjent rurali u urban f'waqt li jieħu ħsieb l-estetika, in-natura u l-konservazzjoni ta' bini storiku. Dan sabiex il-familja tkun tista' toħroġ u tgawdi l-ħin liberu tagħha fi spazji bħal dawn. Naħdmu bħala partit biex mhux biss intejbu il-pajsaġġ Malti, mhux biss li nipproteġu l-art ODZ u l-allura in-natura f'pajjiżna, imma li nkomplu wkoll naħdmu biex nagħtu l-opportunità illi noħolqu anke heritage trails u mixjiet fil-kampanja biex aktar Maltin Awċin imma wkoll barranin li jiġu f'pajjiżna jkun jistgħu jgawdu dawn ix-xeni pittoreski. Fil-programm elettorali tiegħu bit-tema Viżjoni għal Malta 2030, il-Partit Nazzjonalista ppreżenta numru ta' proposti għas-settur ambjentali, kif Gvern ġdid Nazzjonalista jrid ikun katalista u pjunier fil-qasam ambjentali. Dan billi jippreżenta u jixpruna politika effettiva illi tħares b'kull mod lill-ambjent naturali ta' pajjiżna.